Insemmilkom jina Karx Kempin il-qakom għal-poddata oħra ta' Antenni Sospettużi, il-podcast ta' Pen Malta ma' l-awturi ta' żmienna. Illum għandna poeta attiva ħafna fil-qasam attivista letterarju li ħafna minn xogħla ġie ppubblikat f'ġabriet u rivisti, però għada ma tatniex il-ġabra tagħha ta' xogħla. Hija attiva ħafna mal-organizzazzjoni Inizjamed u taħdem fil-qasam ta' l-anzjani. Priscilla Kassar, merħba fuq Antenni Sospettużi. Grazzi lilek, Karl, tal-istedina. Priscilla, fejn tinsab bħalissa inti? Jiena ninsab Malta, mhux bħalek. Fl-istudju tiegħi huwa studju fejn għandi l-librerija li dejjem kont noħlom li jkolli minn mindu kont żgħira. U fl-aħħar sena u nofsilu wara li ddiżenjajta jien insomma sibt masfru tax-xagħmel ili, imma ikolli nammetti li ma naħdimx hawnhekk jiena s'issa għax peress li ngħix waħdi inkun fil-kċina, ħafna drabi nifresh l-affarijiet qudiemi u noqgħod hemm, però issa ħajkolli l-AC u hopefully inkun nista' naħdem iktar din il-kamra. Tajjeb, u l-librerija inti ġieli segwejtek fuq Facebook tpoġġi ħafna ritratti u illustrazzjonijiet ta' libreriji ħafna minnhom immaġinarji tal-bliħ. Għandek din l-imħabba l-librerija? Mhux biss għall-libreriji, imma dak kollu li hu estetiku. Iżbuħija toġobni ħafna jekk issegwi wkoll intella ħafna posts fuq ambjenti ta' djar minimalisti. Għalija ġaluni nħoss sens ta' serenità, xi ħaġa li totalment differenti forsi minn dak li niltaqa' miegħu kuljum speċjalment f'xogħli fejn ħafna sofferenza. Imma l-librerija inħobb anke meta insifer jekk hu possibbli immur fihom, nammetti li mmur iktar f'mużewijiet tal-arti, però imma again apparti li biex nara x-xogħlijiet minħabba s-sens ta' żbuħija anke l-fatt li kif tidħol ġeneralment barra minn Malta dak is-sens ta' spazju illi aħna m'għandniex u l-arkitettura jortuni ħafna, jaffaxxinawni ħafna. Inti kittiba, tikteb primarjament poeżiji. Kif tikteb inti? Ejja nammetti li l-ewwel nies insiba naqa' diffiċli għalija issa ara nidentifika ħafna bħala terapista, bħala ġerontoloġista u ġeragogista u bħala kittieb u forsi wkoll sa ċertu punt bħala attivista u inti interessanti kienet il-fatt li introduċejtni bħala attivista wkoll. Però bħala kittieba għadni qed insiba naqra diffiċli illi insemmi li nnifsi hekk, għalkemm ma' żmien qed nirrealizza li donnu l-hemmhekk resqin. Issa nispjegalek għaliex, imma biex nirrispondi d-domanda tiegħek ta' kif nikteb. Jiena sfortunatament ma niktibx b'mod ma nallokax ħafna ħin biex nikteb. Minħabba l-fatt illi qisu ħafna drabi nalloka ħafna iktar ħin għal continuous professional development fil-qasam tax-xogħol tiegħi. Però meta nikteb mbagħad l-ewwel nikteb ħafna drabi fuq biċċa karta, rough paper, bil-lapes jew biro li kolli dak il-ħin u jew eżatt qabel norqod u nħalliha hemm. U dak huwa difett tiegħi. Jew inkella nirrealizza x'inqatt naħseb illi jew meta nkun ħansifer u nkun fuq ajruplan fejn għandi ċans illi nikkalma, nikwieta qiegħda f'post partikolari, post wieħed ma sax niċċaqlaq, qed naqra u nieħu ftit idejat jew jiġuni ħsibijiet u nniżżel xi ħsibijiet jew kliem. Jew meta nkun f'xi restorant waħdi qed niekol l-istess ġeneralment barra minn Malta, jew f'xi ġnien botaniku għax dik hija xi ħaġa wkoll li meta nsifer nipprova nagħmilha
nagħmel mezz li jmur fi ġnien botaniku jkolli dak il-moment ta' kalma, jew meta nkun Malta fejn il-baħar. Ma tantx imur fejn il-baħar sfortunatament, imma meta mmur ħanħu ktieb 2, 3, noqgħod inqalleb, u forsi jiġuni idejat. Sakemm ovvjament imbagħad ma jkollix xi proġett partikolari li nixtieq nikkontribwixxi bih b'xi poeżija, jew nixtieq nikteb xi poeżija, jew xi sottomissjoni bħal ta' Leħen il-Malti. U allura mbagħad meta eventwalment nikteb u ġieli wkoll jgħaddu ġimgħat jew ġieli xhur inħallija fuq back burner, nħalli ħsibijiet fuq back burner. Mbagħad eventwalment u dak li qed nipprova nagħmel issa fl-aħħar niġborhom fil-computer, fuq il-computer. Fil-computer għadek qed tiġborhom, sibtek ħad tgħidli niġborhom f'ġabra. Għax il-mistoqsija li konġej għalija hija illi għadek qed tiġborhom fil-computer naħseb għadna l-bot milli narawhom f'ġabra pubblikata fi ktieb, però il-mistoqsija tiegħi kemm naqta' għalek daqsxejn hija illi għaliex għad m'għandniex il-ġabra tiegħek. Inti kellek pubblikazzjonijiet għandek f'diversi rivisti, semmejt Leħen il-Malti, kellek The Drunken Boat, Modern Poetry in Translation, Versopolis, ġifieri ix-xogħol, okay, forsi mhux regolari daqskemm tridu, imma hemmhekk qiegħed, x'żammek lura milli toħroġ xi tip ta' ġabra tal-xogħol tiegħek fil-ktieb tiegħek. Hija Karli, iva. U ħafna nies ilhom jinkoraġġuni. Naħseb li din m'għandix dixxiplina u ma nallokax ħin regolari biex nikteb. Però le, għalija huwa pass importanti li fl-aħħar qed niġbor il-kitbiet u qed narhom jiffurmaw qudiemi, qed narhom u qed nara li għandi numru mhux ħażin biex finalment vera jkolli ġabra u qegħdin hemm. Issa li jmiss ovvjament mhux biss li inputjajthom imma li isir ftit editjar u nerġa' ndurhom u ovvjament nitlob lil xi ħbieb jagħtuni feedback. Bqajt dejjem qisni nibgħat sottomissjonijiet f'rivisti jew nipparteċipa fi proġetti sempliċement biex anke inħossni għadni in the game fis-sens li għadni nipprova nitfa' xi ħaġa f'dan l-aspett ta' ħajti. Però għadni ma mitx dak l-statement li ngħid din hija l-ġabra. Imma dan l-aħħar tul l-aħħar snin kont qed inħossni naqra iktar kelli naqra iktar kuraġġ biex ngħidlek. Minħabba l-fatt li ipparteċipajt f'kompetizzjoni l-Irlanda ta' Troker Poetry Ireland Poetry Competition fl-2020 u kien hemm kategoriji differenti. U fil-kategorija ta' adulti li għadhom ma ppubblikawx ġabra tagħhom, kont waħda mir-runners up, allura qisha inkoraġġitni dik. U wkoll iktar tkun hemm nies anke ħbieb minn Inizjamed, Lien u Nadja u Walid ilu snin jgħidli li jinkoraġuni u Katel jinkoraġuni u forsi issa għalija l-fatt li qegħdin fuq il-computer għalija f'moħħi hija l-forma. Allura il-mistoqsija mill-faċċa tal-oħra tal-munita, għaliex għalik huwa importanti li tkun kittiba, li tkun poeta? Hija, smajt ftit mill-poddati u hemm min qal li hija terapija. Ma nafx, ma nistax ngħid jekk hux terapija jew le għalija, ma inħoss illi rrid ikun hemm ħsieb, inħoss illi b'xi mod irid nesterna il-ħsibijiet tiegħi jew dak li huwa importanti għalija b'xi mod fuq karta. Għalija ma at the end of the day. U mbagħad ħalli naqsam ma' ħadd ieħor meta jasal il-mument.
Fil-verità taqsamhom ma' ħaddieħor inti, però issa jien li rrid nistaqsik. Inti qed tiġborhom għalik importanti dan il-mument li qed tiġborhom għaliex ma kontx għamiltu qabel. Aġo issa li qed tarhom li qed kif inti qed ġbarthom qed tarhom isu għall-ewwel darba fuq screen x'qed tara? X'qed tara quddiemek inti? U x'inhuma dawk l-elementi li jinteressak li tiġborhom eventwalment fi ktieb jew f'ġabra? Għalissa sempliċement isni qed naqqadhom u nitfa'ħom flimkien. Isni gruppjajthom ukoll. Imma għadni qed inkun qed encouraged b'dak li qed nikteb, imma naf li rrid norqomhom ħafna, fadar x'norqom fihom, speċjalment dawk illi sempliċement niżilthom hemm u qatt ma ħsibt iktar fuqhom. Imma qed nara potenzjal illi ta' bħal meta tikteb teżi tal-masters. Qed inħoss illi ix-xogħol qed jakkumula, l-evidenza qed takkumula. U għalija hopefully illi insib iktar ċans jew nifoka iktar u naħdem iktar fuqu. Imma qed narah li qed jifforma iktar minn qatt qabel. Inti titratta temi mill-imħabba għal temi ta' inġustizzja, temi politiċi, l-ambjent, il-gwerra, il-mara. Għaliex x'inhi il-viżjoni tiegħek tal-poeżija hija kummentarju soċjali u politiku ta' dak li għaddej, int diġà ċennajt fit għalih li hemm element ta' forsi ta' anki ta' terapija jew ta' xi ħaġa li tagħmel tajjeb lilek innifsek għalik. Però tikkommenta ħafna wkoll fuq dak li għaddej fid-dinja. Kif tiddeskrivi lilek innifsek bħala poeta? Dwar din li ikun hemm anka temi politiċi għax naf li tqum ħafna jekk il-kitba tagħna hijiex kitba jew il-kitba tiegħi hijiex kitba politika u tqum ħafna diskussjonijiet. Kull biċċa kitba hija riflessjoni ta' dak il-mument partikolari fid-dinja biex ngħidlek. Issa jekk ħanikteb fuq affarijiet li huma iktar relatati ma' inġustizzi jew ma' temi li semmejt inti ta' l-ambjent jew anke relatati ma' affarijiet soċjali li qed jiġru fid-dinja, ovvjament qed jirriflettu l-ambjent, il-klima soċjo-politiku ta' dak iż-żmien. Jiġifieri il-kitba forsi għall-ewwel kon naħseb li mhux bil-fors tkun politika, ma sa ċertu punt hija politika għax anka jekk mhux hekk jgħidu being apolitical is political. Hija tip ta' nara bħala dokumentazzjoni ta' dak li jkun qed jiġri madwarek li ħajinfettwa lilek, allura dak ukoll li qed jiġri ġo fik x'qed tħoss ġo fik, huwa dokumentazzjoni li ħajibqa' hemm u jaf anka jiġi iktar il qudiem moqri minn ħaddieħor u x'hekk. Waħda mit-temi li tkiddek inti hija tal-ambjent f'pajjiżna kif nitrattaw is-siġar, int għandek poeżija fejn nikkwota tgħid hawnhekk is-siġar jikmandaw u mhux il-bini jew it-toroq u n-nies tobdihom. Jiena Rheingarten Düsseldorf. Huwa statement mhuwiex dwar Düsseldorf, huwa statement dwar Malta fis-sens li aħna nagħmlu l-oppost le. U din tema rikorrenti fil-poeżija tiegħek tal-ambjent u l-qerda. Il-qerda aktar mill-ambjent. L-qerda li qed inġarbu f'pajjiżna. Kemm hija tema li tkiddek u tinkwetak?
Ara, nħaraq ħafna u weġġa u nħoss rabja imma anke dan l-uġieħ metaforiku imma illi hemm nies li l-ewwel nies kważi jadduni biż-żmien għax jien inħoss daqshekk b'mod qawwi għas-siġar, għall-ambjent. U anke ninħaraq għax naf illi il-politikanti jiġu jitmelħu mill-opinjonijiet tagħna. Din il-poeżija ktibta meta kont Düsseldorf u tħalt f'dal-ġnien żgħir fejn qatt bil-qiegħda ovvjament qudiemi kien hemm actually il-xmara għaddejja ir-Rajn u qiegħda f'dan l-ambjent tas-siġar. Waqaft ovvjament qed nisma' l-ħsejjes tinħares madwari u ovvjament ħsibt lura l-pajjiżna fejn pajjiżna rridu bil-fors b'xi mod jew ieħor inneħħu s-siġar minħabba l-iżvilupp. U issa alright ħatajdli, okay, barra minn Malta ma jagħmlux hekk, imma għandhom ukoll il-pajjiż huwa jikbar, imma nafu illi mhux kwistjoni ta' kemm hemm art, imma kwistjoni ta' ppjanar. U li din turtani ħafna, l-ambjent ħajaffettwana ħafna kemm fuq livell individwali. Għax ovvjament nafu illi s-siġar għandhom effett kemm fuq il-mood tagħna, fuq is-sistema immunitarja tagħna, fuq kif inħossuna inaqsu l-istress. U allura jekk ħajkun hemm inqas ħaneffettwaw lil xulxin, allura ħajkun hemm effett anke fuq is-soċjetà. Plus mbagħad effett iktar fuq il-klima kif nafu, tibdil fil-klima. Jiġifieri iweġġa ħafna u nirrabja ħafna u di kienet poeżija li ħassejt li kelli nikteb anke biex inqabbel id-differenzi ta' forsi l-attitudni ta' kif nittrattaw l-ambjent ta' madwarna. Għandek ukoll ripetutament referenza u inkwetudni biex ngħidlek dwar l-inġustizzji gwerer affarijiet kbar li għaddejjin f'pajjiżna waqt li l-bqija tad-dinja tibqa' għaddejja. Jiġifieri għandek f'poeżija minnhom Stew tal-patata li tfakkarni ftit fil-poeżija ta' Viktor Fenek trid tkun art erba' fejn għandek ġiex realtajiet paralleli ta' ħajja normali waqt li qed taħseb jew waqt li għaddejja gwerra inti għandek persuna li qed tħawwar il-patata u tlesti l-istew waqt li għaddejjin il-gwerra f'pajjiżna fid-dinja u inkluż bħalissa dak li għaddej f'Gaza li qed tikteb ħafna dwaru anke pubblikament fuq il-medja soċjali. Ġifieri din hija wkoll waħda mill-affarijiet li titratta ħafna u tidher importanti għalik fejn naħseb iżżewweġ ftit ukoll il-tip ta' attiviżmu tiegħek ma' dak li tikteb fil-poeżija, sewwa ngħid? Iva, ara, meta semmejt il-poeżija jekk ħanit batata, Stew tal-patata, għamilta u għażilta b'mod konxu. Dan kien parti minn proġett ta' 4 snin jidhirli, Poetry in Potato Bags, u kienu qalu li jekk bħall-oħrajn jekk irid nikteb poeżija fuq il-patata u għaddit sena u ma kontx naf x'għan nagħmel fuqha, ma ħsibx biżejjed fuqha, ma waqafx naħseb u għaddiet. Però kienu reġgħu qaluli xi sentejn wara jekk irridx nerġa' nikteb u għadt okej, ħaniqaf naħseb. U dak iż-żmien ukoll kien żmien jidhirli fejn kien hemm ħafna refuġġati Sirjani qed imorru l-Ġermanja u anke kien żmien fejn qisu taf int il-gwerra fis-Sirja, ngħidu fuq tas-Sirja l-ewwel. Għadha għaddejja xi ftit imma donna qed tnaqqas għalkemm issa forsi terġa' nafu s-sitwazzjoni kif inhi bħalissa minħabba s-sitwazzjoni f'Gaza. Imma qisu n-nies
Ovvjament bħalma jiġri dejjem, sfortunatament, isa ma tibqax titkellem jew tagħti każ is-sofferenzi ta' ħaddieħor. Li għalija hija importanti li nkunu konxi minn dak li ħaddieħor anke jekk il-bot mid-dinja tagħna għaddej minnu. U speċi mbagħad provajt f'dal każ irriċerkajt ftit u għadd għax xi kultant anke dan huwa l-mod kif nikteb illi nirriċerka xi ħaġa. U sibt li kien hemm din fit-tix dwar l-ikel tas-Sirja u sibt din din il-riċetta tal-istju tal-patata u rajt ukoll dwar il-fatt li kienet ikun hemm immigranti refuġġati Sirjani qed imorru l-Libanu. U qegħdin jispiċċaw jiġbru il-patata u anke kien hemm child forsi labor ukoll. B'xi mod rrid nagħmel ġifieri b'mod. Ħdimt magħhom jien stess dawn in-nies iltqajt magħhom jien ukoll it-tfal. It-tfal jaħdmu hija parti minn qed jippruvaw jgħinu lill-familja għaliex m'għandhomx mezz kif jagħmlu flus. Mhux għax huwa abbuż ġifieri min-naħa tal-ġenituri tagħhom. Għax forsi fl-artiklu li rajt kien hemm dan l-aspett li konsidraw dan l-aspett, imma nifhem l-aspett li qed ukoll. Ġifieri ktib dik il-poeżija kienet qisha b'mod konxu politika. Mbagħad fuq ta' Gaza, ovvjament bħalissa dak li huwa għaddej għalija jolqotni ħafna. Ngħidu li jiena minn kont studenta dejjem kont involuta jew f'xi organizzazzjoni, kont studenta kont attiva ħafna Feministi International u konna mmorru anke fuq il-front ta' Sliema bil-petizzjonijiet f'idejna niġbru l-petizzjonijiet mant in-nies. U kien hemm ħafna issues anke l-kwistjoni ta' Tibet. Da fi żmien meta ma kienx sexy u fashionable li titkellem fuq id-drittijiet tal-bniedem f'Malta pjuttost ċinika le, naħseb kien ikollok ħafna nies iħarsu lejk ishom ma riħabtilhom xi ħadd ta' xi setta. Ukoll imma kienu ikun hemm ukoll nies illi jiffirmaw il-petizzjonijiet u forsi għax kont għadni żgħira u taf int nkunu studenti forsi ma jħossuhomx threatened ma nafx. Konna niġbru anke fuq il-post tax-xogħol kont nieħu l-petizzjonijiet u kont niġbor il-firem, imma kienu kun hemm ukoll kif qed tgħid int reżistenza ġieli u għax jibżgħu illi jkollhom isimhom. Però mbagħad iktar ma bdejt nikber bdejt nisma' iktar fuq din il-kwistjoni tal-Palestina, insomma, ovvjament bdejt nara li hemm inġustizzja kbira fil-fatt illi hemm stat illi qiegħed jipprova jiddomina stat ieħor u jisraqlu artu u jittrattah b'mod inuman u inġust. U anyway, allura bdejt iktar naqra fuq din is-sitwazzjoni u minn mindu ġara dak li ġara f'Ottubru għamilta punt illi kuljum naqra fuq is-sitwazzjoni hemm min jgħidli imma għax tafetwani ħafna. Hemm min jgħidli imma tipo għaliex. Forsi tiċċekkja ftit u daqshekk, imma li hija importanti huwa l-mezz illi jiena għall-inqas nista' noħloq għarfien ta' x'qed jiġri x'għadu qed jiġri issa f'ħadd ieħor, speċjalment fiċ-ċrieki li naf jiena. U hekk ktibt xi 4 poeżiji u 2 minnhom ħajkunu qegħdin ippubblikati f'antoloġija li l-edituri tagħha huma John Portelli u David Aloisio. Li tnej kellna fuq dan il-podcast, tnej li huma diġà tagħna l-intervisti tagħhom, però ġifieri hemmhekk ħajkollok poeżiji ġodda dwar Gaza. Però l-mistoqsija tiegħi
Ilek Priscilla hija illi Gaza mhijiex l-unika sit, mhux l-unika teatru ta' inġustizzja kolossali li għaddejja fid-dinja, għandek il-Musulmani Uyghur fiċ-Ċina li huma persegwitati, għandek il-Kurdi, l-Armeni, il-Sudan, għandek ġenoċidju ieħor, jew ethnic cleansing, għaliex taffetwak daqstant Gaza, x'ġalek tkun tħossok daqstant fil-qrib ta' Gaza. U din mistoqsija li ġejja minn xi ħadd li nħossni ħafna fil-qrib imma jiena għext hemmhekk. Inti x'inhu li jġibek daqstant fil-qrib ta' dawn in-nies? Naħseb huwa about time illi d-dinja tirrikonoxxi li dan għandhom dritt għall-istat tagħhom. U apparti il-fatt ukoll illi jiena permezz anka ta' Inizjamed sirt naf iktar nies li anka għexu hemm jew huma minn hemm anka kittieba u qisni sirt naf ftit iktar dwar is-sitwazzjoni saret naqra iktar qrib tiegħi, ovvjament. Imma ma nħobbx inħares lejha bħala isu li qed nagħtiha importanza iktar, bħalissa qiegħda nagħtiha iktar importanza minn sitwazzjonijiet oħra, però fl-istess ħin fil-passat nara li meta kien hemm pereżempju l-invażjoni tal-Ukrajina mir-Russja wkoll kont nikkummenta fuq hekk. Imma di ta' Gaza bħalissa naħseb din is-sistema ta' apartheid li hemm għalija trid tispiċċa u nittama li bħalma ġera fil-passat f'South Africa fid-disajnijiet, nittama illi fl-aħħar din ħad tiġi sfaxxata u daw in-nies hopefully jistgħu jgħixu b'mod liberu kif jgħix ħadd ieħor. Naħseb ukoll il-fatt illi hemm daqshekk evidenza ħierġa mill-Palestinjani stess, minn ġol Gaza u mill-West Bank. Ma nafx, mhux qed nara daqshekk evidenza ovvjament minn li nista' tagħmel iktar ħajja għalija, tagħmel iktar ħajja. Forsi għax mhux qed infittex jien ukoll fuq il-postijiet l-oħra, ma konxa li għaddejjin ħafna iktar gwerer u sitwazzjonijiet anke ta' ġuħ f'pajjiżi oħra u fl-Afrika u fis-Sudan. Imma din hija inħoss inġustizzja kbira illi inħoss li rrid b'xi mod nagħti xi kontribut. Jew inqajjem għarf. Jien jekk ma nafx jekk taqbilx miegħi, però il-mod kif nara jien minn barra l-element personali tiegħi li għextu u ħdimt hemmhekk u għandi ħafna ħbieb li għamilt hemmhekk fl-4 snin li għext hemmhekk, għalija il-ħaġa ħanpoġġiek. Dak li qed jiġri Gaza ma ġiex ivvintat mill-Iżraeljani, jiġifieri assedji li jintuża l-ġuħ bħala arma tal-gwerra, il-rejp, l-assalt sessuali, il-mutilazzjoni tal-ġenitali, ta' kollox, tortura, da ma bedix wara s-7 Ottubru, da skemm ma bdiċ l-istorja tal-Palestina fis-7 Ottubru. Li jien naħseb dak li jissetja aside, above kull konflitt ieħor fejn rajna da kollu huwa fl-appoġġ mingħajr kważi għalkemm dal-aħħar kien hemm ftit ta' kundizzjoni, ma l-appoġġ inkundizzjonat tal-punent lejn l-Iżrael. L-appoġġ politiku, militari u finanzjarju sewwa. M'hemm l-ebda pajjiż ieħor li wettaq da kollu u kien hemm pajjiżi li wettqu da kollu imma li kellhom dak l-appoġġ u għalhekk għalija din hija l-osservazzjoni kompletament tiegħi. Il-punent, inkluża l-Ewropa, l-Unjoni Ewropea, inkluża l-President tal-Parlament Ewropew, inkluż il-Ġermanja fuq quddiem li raġat lura għall-faxxiżmu l-qadim tagħha,
billi tipproġetta dan fuq il-Palestinjani, dawn qegħdin jagħtu dan l-appoġġ kollu li ma tawh lill-ebda teatru ta' gwerra ieħor b'dan il-mod. Ġifieri u in doing so naħseb l-ar ħaġa u l-ħaġa li se tibqa' tippersegwitana għal 100 sena oħra hija li innullifikaw kwalunkwa retorika dwar l-universalità tad-dritt tal-bniedem, tal-ġustizzja, li kif nara anke jien mix-xogħol tiegħi stess li meta mmorru fuq pereżempju pajjiż bħall-Uganda li jagħmlu liġijiet kontra l-gejs u tgħidulhom isma' ma tistax tagħmel hekk, issa dawn neħħew kwalunkwa leġittimizzazzjoni li se kellna, kwalunkwa awtorità morali bħala nies tal-punent għaliex armejnihom. Iżda dawn intremew totalment biss għall-Iżrael, għal ħadd iktar favur l-Iżrael. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi u naħseb maħniex ħafna l-bot minn xulxin. Għax nil-linkja miegħek ukoll tirrabjani immens anke l-fatt illi kif semmejt int hemm il-liġijiet umanitarji internazzjonali u dawn mela nużawhom għal ċertu pajjiżi u għal pajjiż wieħed le. Dik hija raġuni oħra wkoll għaliex għalija importanti. Għax hawnhekk kif qed tgħid int qed naraw sfaċċatament l-appoġġ u t-twaqqih ta' dawn il-liġijiet. Anka li jiena ġejja minn qasam tas-saħħa ma nistax nifhem kif ma jikkundannawx il-bombardamenti u l-atroċitajiet li qed iseħħu fuq l-isptarijiet u lejn in-nies il-professjonisti fuq il-professjonisti tas-saħħa. U b'estensjoni rajni anka fil-estiża fil-letteratura, fl-arti, pajjiżi bħal Ġermanja qegħdin jikkanċellaw iwaqfu awturi Palestinjani, vuċijiet mhux biss Palestinjani, kull minnu kontra dak li għaddej, kull minnu b'xi mod remotament pro-Palestina. Qed naraw fl-istess żmien dan il-faxxiżmu fil-verità u ċensura ta' vuċijiet li ma jaqblux ma' dak li għaddej. Eżatt. Il-bira, sfortunatament, rajt illi Berlin ċaħdet illi Dr. Gassam insejġ kun jomu, Abu Sitta. Abu Sitta. Kirurgu li jissa huwa rettur ta' l-Università Scotland minn għalija. Ta' Glasgow. Eżatt. Ma ħalluhx jidħol għall-konferenza li kienet qed isseħħ kien ħajati evidenza ta' x'kienet jiġri meta kien hu qed jaħdem hemm. Berlin sewwa għalija din hija gravi għax il-Ġermanja li għalija kienet il-pajjiż fejn dejjem jipproteġu u dej champion sewwa id-drittijiet umani u d-demokrazija issa b'daqqa waħda qed naraw u d-dimajnejna din iċ-ċensura kollha, ma nistax naċċetta nifhimha. Mhux dejjem kienu jipproteġu drittijiet tal-bniedem, kien hemm żmien meta ħadmu attivament kontrihom, però issa jipproġettaw dik il-guilt. And proper u kollox kif suppost, ma fir-realtà qed joħorġu fil-wiċċ l-affarijiet. Prisilla, taqranna silta, naf li l-estajtenna silta waħda mill-poeżiji tiegħek dwar Gaza u naħseb li wasal il-moment li nisimgħuha. Mela, ħanaqra din il-poeżija illi waħda minn dawk it-tnejn li ġiet li ħadkun inkluża fil-kollezzjoni ta' John Portelli. U jisimha Sumud. Sumud hija kif taf int kelma hija minn Gaza stess il-kelma u xek jew hija kelma Arbija. Hija kelma Arbija, hija kelma Arbija li tfisser sodezza, steadfastness li tibqari sekret. Resilienza, eżatt, li steadfastness tiġi bl-Ingliż, naħseb bil-Malti resilienza. Mela, Sumud. Tibqgħu turuna ritratti u videos ta' mwietkom, ta' qrabatkom imlefilfa fl-abjad, għal tulhom mal-art,
fix-xita u s-swidija. Tibqgħu turuna ismijietkom imħażża fuq drieħkom, riġlejkom, biex wara terġgħu taqduhom. Tibqgħu turuna uċuħkom jitbissmu bl-ankwiet fuq naħa, fuq l-oħra eliġiji bl-ismijiet dejjem jiżdiedu. Tibqgħu turuna l-uliedkom jitbaqqu, jibku, żaqhom vojta, ħalqhom niexef. Tibqgħu turuna id-dmija jinxterdu mas-swali ġo sptarijiet ikkundannati. Tibqgħu turuna it-tinet iqattru fuq ġuludkom, l-imtieraħ jassorbu l-kesħa serpija u r-resħa xitwija. Minn fomkom kliemkom jibqa' ħlejju, alhamdulillah, u jinbet bejn spazji ftit kalmi, bejn bomba oħra, bejn rotot immarkati bil-fosfru u sħab iswed. Hemm fuq ir-ramel tibqgħu tilġu bħal fġirja, b'reżistenza u sumud. Missejt fuq punt fej li laqatni illi ġaltni naħseb dwaru illi f'dak li għaddej minnu Gaza livelli li qatt ma rajna bħalhom qabel bla preċedenti ta' tfal maqtula ta' sofferenza. Però hemm ukoll il-lingwaġġ li ħireġ minn Gaza mill-Palestinjani ta' dawk li qed isofru. Inti semmejt il-ħlewwa tal-lingwa tal-vittmi. Li hija pjuttost speċifika għal Gaza, ġifieri kważi kull traġedja tibda billi qabel xejn jirringrazzjaw l-Alla li qed iseħħ dak li jrid Alla. Li għalija ma tagħmel l-ebda sens, però jingħatew, però nifhem li dan huwa l-mod tagħhom ta' kif jgħixu ma' dak li għaddejjin, jispjegaw u b'xi mod jissopravivuh. U inti għamilt taċċenna li hemmhekk, ma nafx kellek x'dan f'moħħok meta dak il-vers. Tolqotni ħafna din il-fatt li narhom daqshekk jafdaw kollox f'idejn Alla, se jien minix għatija, imma f'sitwazzjoni hekk jiena naħseb naġixxi b'mod differenti minnhom. Tolqotni ħafna hekk inħossha ġejja kull darba fuqi mill-videos, mir-reels li nara. U nammirhom għax b'xi mod jippruvaw jibqgħu sodi f'din is-sitwazzjoni inkonċepibbli. Però li xtaqt nagħmel b'din il-poeżija hija iktar illi dak illi nara jien mir-reels għax persuna iktar li nitgħallem u li niftakar iktar bil-mod meta nara xi ħaġa viżwalment iktar milli nismagħha biss. Xtaqt illi allura impinġi permezz tal-kitba dak illi l-immaġni illi qed nieħu u niġbor kuljum bażikament. Imma din li kollox jirringrazzjaw lill-Alla hija qawwija. Jien nara umli ħafna, però wkoll parti mid-dinjità tagħhom. Dan li kont qed titkellem dwar issa, l-importanza tiegħek li tikteb dwar dak li qed tara viżwalment quddiem għajnejk u f'dan il-każ li hija l-poeżija. Tħoss li l-poeżija għandha rwol importanti minkejja li xejn ma jidher li qed ibiddel il-kors ta' dan il-ġenoċidju, sejjaħlu ritrit, massakru li qed iseħħ f'Gaza bħalissa. Qed isiru ħafna ta' protesti, miljuni ta' nies fit-toroq, poeti qed jiktbu dwaru, inti xorta tħoss li l-poeżija għandha rwol importanti f'mument bħal dan? Ma nafx kemm tista' tbiddel. L-irwol nara jien tbiddel iċ-ċirkostanzi ovvjament, imma l-irwol hija li toħloq iktar għarfien ta' dak li qed jiġri, speċjalment meta tinkiteb nara minn pereżempju jiena fuq Facebook
edha ħbieb ma' poeti li qed jiktbu minn hemm jew li għexu hemm imma telqu, allura qed taqra wkoll dwar il-perspettiva tagħhom. Kif għadt l-ewwel iktar nara bħala dokumentazzjoni, naħseb il-poeżija per se, personalment ma naħsibx li ħadd tagħmel differenza għax kif qed naraw id-dinja iddur mal-politikanti u x'jiddeċidu huma fl-aħħar mill-aħħar. Nittamaw illi b'dan il-moviment globali li qam ħajkun hemm xi tip ta' bidla. Però l-poeżija forsi tiddokumenta u kif qed ngħidu iktar il qudiem ħatkun testament legat ta' dak li kien qed iseħħ quddiem għajnejna bħalissa. Jien nżid ukoll l-importanza li l-poeżija ssib il-vuċi tagħha x'inhi, jiġifieri mhux biss dik attivista imma favur l-umanità jiġini fi żmien meta qed hemm min qed jipprova jissilenzja dawn il-vuċijiet, le? Eżatt, isek fl-istess ħin hija tip ta' reżistenza kontra il-fatt li ħadd ieħor qed jipprova jiċċensura u jsott dawn l-ilħna, jalaqħal dawn l-ilħna, jikkwieta dawn l-ilħna. Jissilenzja. U laqgħet nitkellmu fuq ilħna u silenzjar, ma nistawx ma nitrattawx ix-xogħol tiegħek mal-Inizjamed. Inti volontira mal-Inizjamed, ħdimt għadek qed taħdem għal ħafna żmien mod volontira. U l-ewwel nett x'inhi l-esperjenza tiegħek mal-Inizjamed, x'inhu li jimbuttak biex tagħmel dan it-tip ta' xogħol li joħodlok ħafna mill-ħin tiegħek favur attivitajiet u favur il-promozzjoni tal-letteratura Maltija u anka ta' awturi barranin. Ejja ngħidu hekk, bħalissa forsi mhux daqshekk involuta daqs qabel b'mod regolari, fis-sens illi forsi fil-passat, speċjalment għax kont hemm anke qisu iktar fil-bidu ta' Inizjamed, kienu kien hemm il-laqgħat u kont nattendi u kont nikkontribwixxi mill-ftit li nista'. Però dejjem ħassejt li minħabba li jiena ġejja mill-qasam mhux mid-dinja tal-letteratura per se, ġejja mill-qasam tas-saħħa, dejjem ħassejt li jisni naqra outsider. U kont nikkontribwixxi anyway, issa dan l-aħħar li iktar qed inkun jiena li nagħmel fih dan Inizjamed, iktar qed nipprova norbot il-letteratura mal-qasam tax-xogħol tiegħi, mal-anzjani. Li għadna ma tkellimniex dwaru, ġifieri tista' forsi naħseb wasal il-waqt li tgħidilna ftit iżjed x'inhu xogħolok mal-anzjani u b'mod interessanti immens kif qed taqdu mal-interess tiegħek fil-letteratura. Okay, mela forsi biex nirrispondi diri timmur ftit lura għal fatt li jiena dejjem kien ħajti dikotomija ta' il-qasam ta' xjenza u l-qasam tal-umanitajiet, humanities. U meta kont żgħira, mindu kont żgħira dejjem rid naħdem fil-qasam tas-saħħa jien. Dejjem rid inkun tabiba u però rid inkun pedjatra li huwa fuq l-ispettru oppost ta' li għadna mezza. Imma mbagħad kont jiena mill-Marsa u viċin il-Ħamrun, speċi kien hemm il-Little Sisters of the Poor u ġieli mommi kont imur nagħmel xi xogħol volontarjat, xi volontarjat, u speċi kienet qiegħda hemm in the background. U meta ġejt biex nagħżel is-suġġetti sixth form kelli dilemma jekk mhux ħanażel ix-xjenza, is-sciences għax ovvjament kelli bżonnhom biex nidħol mediċina. Imma kont naf li kienet se tkun diffiċli għalija dak iż-żmien irid tiġib 3 A's f'sessjoni waħda biex tidħol il-kors tal-mediċina. U jew nieħux il-lingwi li kienu jogħġbuni ħafna, għadhom jogħġbuni,
u b'mort tajjeb ħafna fihom kont. Anyway, iddeċidejt illi nażel il-xjenzi u mbagħad meta ġejt biex nażel il-degree, il-kors l-università, kien ħareġ dak iż-żmien kors ġdid li huwa Communication Therapy. U għattamur nara xinu, mort il-tqajt ma' xi speech therapists u rajt xogħolhom u interessani. U għat, okay, ħan applika għal dan, pero taf l-università l-istess ikun hemm għall-inqas fi żmieni jkollok l-ewwel choice u t-tieni choice. U t-tieni choice jiena kont għażilt il-ġurnaliżmu. Insomma, u għażilt Communication Therapy u dak iż-żmien ukoll meta bdejtu fl-1989 kien beda il-Masters in Gerontology and Geriatrics li kien kors ġdid l-Institute of International Aging kien imwaqqaf mill-United Nations u għat huwa suġġett interessanti ġdid, kull ħaġa ġdida toġobni jiena. U speċjat xi darba nagħmlu malli spiċċajt il-kors bħala speech therapist għamilt dak ukoll. Xogħli naħseb ħafna nies kif kelli nistaqsi lilek x'taħseb li nagħmel bħala speech therapist, ma nafx timmaġina li nagħmel. Nimmaġina kettejn nies li minħabba raġunijiet varji jew anke xi ħija tilfu l-abilità li jitkellmu. Eżatt. Ħafna nies jassoċjawna wkoll ma' tfal. Però jiena ma ħdimx ma' tfal, ħdim bis-sena u nofs. Jiena medical speech therapist, ġifieri naħdem u ħdimt f'ambjenti ta' sptar jew djar tal-anzjani u ma' tal-active aging. U naħdem ma' nies kif qed tajt int illi jew bil-kundizzjonijiet mediċi tagħhom, jew bil-kundizzjonijiet neuroloġiċi tagħhom, jew b'xi accidents, jew wara xi operazzjoni. Daw ħajkollhom problemi mhux ħanidħol fid-dettall biex jikkomunikaw u ħanejnuhom, però il-maġġor parti ta' xogħolna wkoll huwa ngħinuhom naraw illi jieklu u jixorbu u jibilgħu b'mod effettiv u safe. Nidħlu fil-qasam ta' swallowing difficulties, dysphagia, li bħalissa qed niddibattu anke kellimt il-Adrian fost nies oħra dwar it-terminu li għandna nużaw. Adrian Grima nimmaġina. Sorry, Adrian Grima, eżatt. Il-professur Adrian Grima, skużani, ma pers li nafu minn inizjament. Issa, allura jien naħdem mal-anzjani, kont nagħmel workshops magħhom, għamilt anke l-masters tiegħi fil-ġerontoloġija. U f'inizjament, fih dan l-inizjament mbagħad li ġara kien illi ovvjament dejjem jinqala d-diskors kien dwar kif ħanrawmu fit-tfal illi mħabba lejn il-letteratura jew lejn il-qari. U jien kont ngħid imma mhux biss hemm it-tfal fuq l-ispettru ieħor hemm l-anzjani li dawn ħajkunu riċettivi għal dat tip ta' attivitajiet u anke għalkemm uħud minnhom forsi qatt ma qraw poeżiji u hekk. U kont anyway suġġerejt waħda mill-laqgħat illi nagħmlu xi tip ta' attività mużiko-letterarja u l-ħbieb ta' inizjament kienu qalu okay, ejja nippruvaw u konna bdejna fl-2017 għamilna pre-festival event qabbinajnieh mal-Festival Mediterranju tal-letteratura li jsir fis-sajf u għamilnieh s'issa 5 darbiet fl-2017, 18, 19 waqafna l-COVID is-sena l-oħra u ta' qabel, għamilnieh f'San Vincenz l-ewwel 3 snin, ir-raba' sena għamilnieh f'Dar tal-Anzjani Żejtun Home u s-sena l-oħra morna Għawdex u stidinna lill-kittieba li kienu involuti fil-festival dik is-sena. Kien hemm Emanuel, Maria Greganado, Philip Xiberas, Adrian Grima u s-sena l-oħra Charles Bezzina u Joe Camilleri. Però mhux hekk biss, apparti li dawn ovvjament kienu ta' suċċess, għax huma momenti. Kif kien x'feedback, kif intlaqgħu, x'feedback ħadd minnu? Intlaqgħu pożittivament u li jiġri huwa li wara jkun hemm lok ta'
ta' dialogu bejn il-kittieb u l-anzjani. Huwa moment ta' inkontru u moment ta' l-ewwel semmejna iż-żbuħija u l-estetika. L-estetika forsi awdittiva, għax ovvjament huma mhux ma jkunux daqshekk esposti għal dawn l-attivitajiet b'mod frekwenti jew rari. Però intlaqgħet dejjem anke mill-istaff b'mod pożittiv. Ma niftakarx darba kien hemm anzjan partikolari li meta staqsejtu x'jaħseb u hekk kien ħarbit li mal-frażi, kien ħareġ bi frażi li verament kienet metafora, iddeskriva kif ħassu b'mod metaforiku li kienet sentenza, frażi imma kienet poeżija minnha nfisha. Issa wkoll fih dan l-Iżamed is-sena l-oħra kont involuta u ħanerġgħu nagħmluha dis-sena f'workshops ta' kitba għax peress li mal-Active Aging kont anka nagħmel workshops differenti, għamilt xi 4 snin nagħmel workshops ta' kitba mal-anzjani is-Siġġiewi, 4 snin jew 5 ma niftakarx. U s-sena l-oħra fih dan il-proġett Niġru Ġrajja ta' Iżamed ħedimt ma' Ġan u għamilt daw il-5 workshops fejn kellna diskussjoni u mbagħad kitbu xi ħaġa mill-esperjenzi li tkellimna dwarhom u ġbarna waħda minn dawk il-kitbiet tagħhom u Ġan mbagħad ħareġ dan il-fuljet kbir bl-istejjer tagħhom. U dis-sena ħanerġgħu nagħmlu l-istess, imma ħajkun hemm ukoll kittieba Irlandiża. U dawn huma dejjem huma jgħiduli nies differenti ovvjament għax hemm waħda tgħidli li ma tantx kellha skola di ma kontribwixxiet u kitbet milli setat u għalija dak huwa suċċess xorta. U tgħidli ma jiena ma ħossniex bħal ħadd ieħor imma xorta kienet hemm u pparteċipat. U oħra tgħidli ma meta ħanerġgħu nagħmluhom, speċi għax huwa xi ħaġa huma grupp żgħir. Naħseb huwa punt fejn jiġu validati l-istejjer tagħhom validati. Apparti l-element terapeutiku ovvju minn dak li qed tgħidli, taħseb li huwa l-każ ukoll li forsi din hija ġenerazzjoni ta' nies li ma kellhomx iċ-ċans li forsi żgħażagħ tal-lum għandhom li tista' tmur workshop, tista' tistudja l-università, tista' tieħu kitba kreattiva, anzi pjuttost nimmaġina uħud minnhom kibru f'ambjent restrittiv fej dak li ma jqallakx flus m'għandekx għalfejn tagħmlu, anzi taħlix ħinek. Taħseb li dak hija parti minnha wkoll ishom immissjaw dik iċ-ċans. Iva, uħud minnhom ikollhom ġejjin minn background ta' low cultural capital, daw ma kinux esposti anke għal tipi differenti ta' arti, mhux kollha. Għax kien hemm min, pereżempju, kien imur mhux f'dal workshops partikolari, qed ngħid matul is-snin mal-anzjani li ltqajt magħhom, min kien imur it-teatru, il-belt u jiftakru. Jew min kien imur jara xi eżibizzjoni. Imma kitba naħseb illi le, huwa kien hemm nuqqas. Naħseb dan waħda mill-parteċipanti kienet teacher, pereżempju, qatt ma kkummentat, ma tikteb mod anzi, jidhirli li meta nmur nara fil-kamra tagħha ġieli nara qed tkun qed tikteb xi ħaġa, ġifieri naħseb huwa punt kif qed tgħid il-post li ittihom l-opportunità jagħmlu xi ħaġa li huma qatt ma kellhom. Jien milli qed tgħidli inti wkoll qed nieħu l-impressjoni li tieni gost jekk huwa l-każ illi dan mhux sempliċement ġest ta' karità ma' nies anzjani għaliex għandna nkunu tajbin magħhom, imma hemm ukoll l-element li fost dawn hemm talenti li ħarbulna, nies li ma realizzajniex x'kienu qed jagħmlu, forsi insejnihom, jew forsi kellhom mument ta' pik u mbagħad kulħadd nesihom u inti qed ittihom ċans li forsi jarġgħu joħorġu dak li hemm
moħbiġu fihom. Mhuwiex karità, le. Dak l-aspett jien naraw bħala u kienet waħda mill-affarijiet ukoll għaliex rid nagħmel rid li forsi nġibu l-letteratura hemmhekk biex inkissru il-preġudizzji li hemm dwar l-anzjani. Ageism bil-Malti qatt m'għandniex dan it-terminu naħseb ukoll kont iddiskutejta ma' nies. Ageism hija dik l-erja f'dan il-qasam f'din ix-xjenza fejn qed tħares lejn l-anzjani u qed tgħid dawk imsieken, dawk mhux kapaċi jifhmu l-poeżiji f'dal-każ, mhux kapaċi jifhmu l-arti għax kelli anke gruppi fejn iddialogajna u dak kienet it-teżi tal-masters tiegħi Visual Art Dialogues bħala komunikazzjoni qed toħloq opportunità ta' komunikazzjoni magħhom. Fl-aħħar mill-aħħar kollox qed joħloq opportunità isbaħ mill-ħajja ta' kuljum, opportunità kreattiva biex jikkomunikaw dak illi għaddew minnu. U fil-qosor, Priscilla, qed jafas il-ħin. X'tallimt inti, x'inhu punt li forsi jibqa' f'moħħok jew li tħoss li tallimt mill-istudju tiegħek tal-proċess ta' xjuħija meta tara tiltaqa' ma' dawn in-nies ħafna minnhom mexjin lejn l-aħħar ta' ħajjithom. X'inhi l-iktar ħaġa li tibqa' f'moħħok li tallimt minn għandhom? Nara li hemm nies differenti, hemm min jibqa' frustrat u ma jistax jaċċetta l-kundizzjoni tiegħu, u hemm min u vera nammirah illi għalkemm ikun muġuh, għalkemm ikun batut, kemm jista' jkun jipprova fis-sens illi he comes to terms ma' s-sitwazzjoni tiegħu, jaċċetta hemm ċertu għerf fiha. Dik l-iktar li nammira. X'tallimt li huma qaċċana għat-tagħlim, għadhom qaċċana għat-tagħlim. Kif qed ngħidu, ħafna nies jaħsbu li huma mal-anzjani ma tista' tagħmel xejn, speċjalment għax ħafna jassoċjaw l-anzjanità mad-dimensja li mhux bil-fors u anke fil-każ ta' dimensja xorta jista' jkun hemm elementi żgħar, passi żgħar ta' tagħlim. Imma huma qaċċana għal numru minnhom, ovvjament ma tistax tiġġeneralizza. Għal esperjenzi ġodda mhux kulħadd, imma u tagħlim għax ovvjament issib reżistenza, għadni nsib reżistenza wkoll minn uħud minnhom illi qishom jingħalqu fihom infushom u ma jkunux iridu iktar qishom they reach out. Naħseb illi jiddependi mill-persuna wkoll u mill-orjentazzjoni tagħha li kellha f'ħajjitha. Pereżempju qed niftakar fuq wieħed partikolari għandu 92 u għadu jiċċajta u jiktab il-poeżiju kien iva u kien idaħħalna kien attenda s-sena l-oħra u ħajerġa' jattendi dis-sena. Jiġifieri naħseb jiddependi mill-individwu wkoll. Imma li nara nitgħallem minn għandhom ir-reżiljenza, l-umiltà fuħut minnhom. U di sens qawwi ta' reżiljenza naħseb li m'għandhomx iż-żgħażagħ issa wkoll. Nara jien. Tarhom nieqsa minnha? Iva, narhom biċċiet miż-żgħażagħ jaqtaw qalbhom minn kollox fis-sens illi qishom jridu l-affarijiet li jaslu malajr, ikollhom suċċess malajr. Mentri l-anzjani kellhom jaħdmu jibes biex kellhom id-dar tagħhom, jaslu fejn iridu jaslu. Naħseb hemm ftit. Hemm differenza f'dak l-aspett. Naħseb aħna rridu l-affarijiet iktar u żgħażagħ iktar malajr. Qed nisma' diskussjoni li ħaqqa programmi sħaħ u teżijiet sħaħ għalija, però wasalna fl-aħħar. Grazzi ħafna Priscilla, grazzi tal-li tajtna dan il-ħin tiegħek u tal-li inftaħt magħna dwar l-esperjenzi tiegħek, speċjalment fil-qasam mal-anzjani u l-affarijiet li għaddejjin li qed taħdem magħhom dwarhom fej qed iżżewweġ l-interessi tiegħek fix-xjenza u l-letteratura. Grazzi immens Priscilla. Grazzi ħafna lilek.
Wasalna fit-tmiem ta' dan it-12 l-episodju ta' t-tieni staġun ta' Antenni Sospettużi, il-podcast ta' Penn Malta. Bħal dejjem Klera Zoppardi għenetni bir-riċerka. Jien nerġa' nkun magħkom nhar it-tlieta għall-aħħar episodju ta' dan l-istaġun ta' Antenni Sospettużi. Sa dan it-tant, saħħa.